Grazzi lilkom il-koll. Intom il-ħaddiema, intom parti integrali minn kull intrapriża u minn kull post tax-xogħol kemm f'Malta kif ukoll Għawdex. Għalhekk, il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista għal pajjiżna hi waħda fejn il-ħaddiem ikun jista' tassew igawdi minn politika li tagħti xogħol ta' dinjità u xogħol garantit. Dan kien il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għal jum il-ħaddiem fejn taħarsa wkoll lejn investiment li jeħtieġ li jissokta għaż-żgħażagħ ta' pajjiżna. Irrid nara li ż-żgħażagħ ikollhom baħar ta' opportunitajiet biex wara li lestu l-istudji tagħhom u anki għal dawk li jiddeċiedu li ma jkompluhomx ikun jistgħu jintegraw ruhom fid-dinja tax-xogħol mingħajr dewmien jew tbatija żejda. Fil-messaġġ tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li ma jistax ma jħares lejn l-impatt tal-imxija tal-COVID-19 fuq il-ħaddiema u qal li dawn iż-żminijiet kellhom impatt fuq is-saħħa mentali għalhekk il-Partit Nazzjonalista jaħdem fuq kif il-politika għandha tħares lejn dan is-settur u saħħet il-ħaddiema fuq il-post tax-xogħol. Fil-messaġġ tiegħu Bernard Grech qal li l-politika tal-Partit Nazzjonalista se tkun qed taħdem fuq il-bilanċ bejn min ħaddem u l-impjegat. Din hija l-paġna li rrid tal-pajjiżni fejn komplu nissaħħu flimkien għal Malta aħjar fejn kull ħaddiem ukoll jista' jilħaq il-milja tal-aspirazzjonijiet tiegħu. James Aronellul, Net News.